sejjaħ leħ 12 il-dixxiplu tiegħu u bagħthom. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu ra n-nies u tħassarhom għax kienu mdejqa u mitluqa bħal naċ bla raj. Imbagħad qal lid-dixxipli tiegħu: il-ħsad kbir iżda l-ħaddiema ftit. Itolbu mela lil sidi l-ħsad biex jibgħat ħaddiema għal ħsad tiegħu. Sejjaħ leħ 12 il-dixxiplu tiegħu u tawhom is-seta' fuq l-ispirti ħżiena biex ikeċċuhom u jfejqu kull xorta ta' mard u l-kull min kien nieqes minn saħħtu. L-ismijiet ta' 12 l-apostlu huma dawn: l-ewwel Xmun jgħidulu Pietru, uħu Indri, u Ġagbu ta' Zebedew, uħu Ġwanni, Filippu u Bartilmew, Tumas u Mattew, il-Pubblikan, Ġagbu ta' Alfew u Taddew, Xmun il-Kanani u Ġuda l-Iskarjota li jimbagħad it-tradih. Lil dawn it-12 Ġesu bagħthom b'dawn l-ordnijiet: taqbdux treq il-pagani u titħlux f'belt tas-Samaritani, imma qabel xejn morru fittxu n-naċ il-mitlufa tad-dar ta' Iżrael. Intom sejrin xandru u wejdu li s-saltna ta' Smewwiet waslet. Fejqu l-morda, għajmu l-mejtejn, fejqu l-lebrużi, keċċu xjatan. B'xejn ħattu u b'xejn għatu. Il-kelma tal-mulej. Minn dan il-Vanġelu kollu nixtieq li f'moħħna llum nittimbraw hawnhekk 3 kelmiet: tħassarhom, sejjaħ u bagħthom. Daw it-tlieta. Qed naraw li Kristu malli ta' ħarsa lejn l-umanità ta' żmienu, lejn in-nies ta' żmienu, lejn is-sitwazzjoni ta' żmienu. Qed nitkellmu fuq 2000 sen ilu. Ra lin-nies bis-sitwazzjonijiet tagħhom, bil-faqar tagħhom, bil-miżerja tagħhom. Imma ma rax biss bajnejh, rab qalbu, tħassarhom. U din l-ewwel kelma li nixtieq nitgħallem jien saċerdot l-ewwel. X'inhi d-differenza bejni u bejn pagan? Pagan, I don't care, jgħix għalih għal nifsu naħseb. Imma jien jekk jien nisrani, jien irid inħoss għal ħadd ieħor. U se ngħidilkom nisrani, imma anke jekk jien bniedem irid inħoss. Jien nista' ma nħoss xejn naqra fil-news era dak il-vapur. Kemm erqu ma nafx. Min jgħid 600, min jgħid hemm xi mit-tfal jien naf. Imma nista' ma nħoss jien. Personalment inħobb nara ħafna l-news ta' TG 2000. Taljan li hu maħruġ mill-Vatikan u mill-Iskwiet Taljani. U fit-8:30 dejjem ikun hemm il-news. Isimgħu din. Il-UNICEF din, il-UNICEF li il-United Nations for Children. Tgħid li mid-2005 law, jiġifieri fi żmien 17 sena, il-gwerra li hemm ġol Afrika u min idaqqa tal-iktar? It-tfal. Għoddiet il-UNICEF li hawn 120,000 tfal mutilati. Mutilati jfisser handicapped. Handicapped għaliex għax hemm il-landmines u min tilef siequ, min tilef saqajh, min tilef ideh. Iva daw tfal ġibnihom hawn fid-dinja biex aħna l-kbar nużaw l-armi. Inħawlu, flok inħawlu l-agrikoltura, inħawlu l-landmines u noqtu l-tfal. 120,000 illum bħalissa mit-2005 sal-lum. 120,000 tfal mutilati,
handicapped għaliex immankati għal-omorom. Imma jien nista' ma nitħassarhomx dawn. Nista' għax ngħid isma' nagħlaq għajnejja u nagħlaq widnejja. Basta jinqed tajjeb u x'impurtani jara huma bad luck kemm sabiħa. Il-kelma titħassar mhux biżżejjed tħares bl-għajnejn, titħoss bil-qalb. Il-bieraħ għamilna l-festa tal-Qab ta' Ġesu, għalmenu ittendejtu li l-bieraħ kienet il-festa tal-Qab ta' Ġesu li hu mistoqsija lilkom. X'kienet il-Qab ta' Kristu? Mimlija modrija. Alla tagħna jaħder. Biġnun warajna l-bnedmin. Aħna ntuħ u jiġri warajna għax jħobbni. Jaħdirni min jaf x'għamilna f'ħajjitna, jaħdirna. Jitħassar il-lebrużi, jitħassar l-imwarbin, jitħassar l-foqra, l-imġewħejn ta' żmienu, l-morda. Ma kienx kapaċi jgħaddi minn ximkien u ma jagħmilx il-ġejt. Ħallejt għalija, saċerdot u għalik. Tħobb tagħmel il-ġejt għalmenu ftit, kuljum. Minn fejn ngħaddi, niftakar kien hemm President tal-Amerika. Interessanti il-quotation li għandu. Għalulu meta tmut x'tixtieq li jiftakru fik? Għallhom xejn. Nixtieq li jgħidu li jien kont President li fejn sibt xewka lajta u floka ħawwilt warda. Ħanibda għalija. Kieku minn kull fejn ngħaddi nara xewka aktar li jiena nħallija. Imma dan fejn jara xi ħaġa ħażina jipprova jneħħija u floka jiżra u jħawwel warda. Kieku jien u int nagħmlu xi ħaġa l-istess. U Kristu xirra sitwazzjoni għamel stedina tnejn. Stedina għat-talb kma nitolbux id-dinja lura sejra mhux il-qudiem. Itolbu il-sidir sa dik l-ewwel ħaġa. Ma titlobx jien u int aħna qegħdin nieħdu d-dinja mal-kurrent. Imbagħad tieni stedina għall-ħidma. Ma għalniex ħarsu araw it-television u jew xorta mhux jien. Warbot idejk, le. Allura Kristu għamel żewġ affarijiet. Sejjaħ. It-tieni kelma li nixtieq tiddaħħlu ġo moħħkom. Il-min sejjaħ. Rajnihom l-ismijiet tad-dixxipli, l-ewwel 12 dixxiplu. Sejħilhom. Wieħed. Tatini daqqatejt. Alla tagħna mhuwiex dittatur kollox jagħmel hu. Jew bir-remote control minn hemm fuq imexxi kollox, le. Jibgħat lili u jibgħat lilek. Fl-uffiċċju lilek se jibgħat. Fit-traqat tagħkom, fil-parroċċja tagħkom, lilek se jibgħat, lilek se jsib. Isejjaħ lilek biex tiġi hawn nhar ta' ħadd u lili wkoll biex jgħallimna nkunu għall-melu l-ewwel nett nies. Għax m'hemmx differenza ħafna ta' bejn tkun nies u bejjem. Jekk kien inkun bal-qalb, jiena bniedem jew belva bit-Taljan tfisser bima. Kristu jsejjaħli għalunna l-iskwijiet mhux biex nagħmlulu pjaċir, jew biex intuħ xi ħaġa. Għalfejn sejħilna biex hu jagħtina jgħallimna l-ewwel qed inkunu nies bnedmin ta' qalb. U allura din is-sejħa li qed jagħmel, imma forsi tgħid isma' jiena qatt ma sejjaħ li da. Jiena għandi l-familja, jiena għandi l-office, jiena accountant, jiena għandi ma nafx xiex. Jiena se kont tabbini. Jien u inti m'għamdin. Aħna m'għamdin. Meta tgħammidna, Kristu sejħilna għal biċċa xogħol sabiħa biex nagħtuh daqqatejt. Ma nistax nibqa' indifferenti. Nara d-dinja sejra lura,
nara l-ħażen jikber. Għal-ħares kelli noqgħod ngħidilkom ċerti aħbarijiet mad-dinja kollha li nisma' fuq it-2000, jiena fuq it-2000 nimxi. Tgħid ma possibbli d-dinja tagħna ma tafx timxi fil-paċi. Jien nista' nibqa' indifferenti. Imma dak band oħra ta' dak mhux ħawta, dak li hemm band oħra huwa qaww ukoll. U allura is-sejħa li għamilli Ġesu nhar fl-Ħadd hija sejħa biex jien insir nafu lil Ġesu u iktar ma nsir qribu, iktar imbagħad inkun qrib il-proxmu tiegħi. U allura wara li jsejjaħli fl-aħħar tal-qudisa x'ngħidilkom, is-saċerdot jgħidilkom, morru. U Ġesu dawn huma żewġ kelmiet li qal lid-dixxipli, l-ewwel sejħilhom. Imbagħad morru. First come, then go. Dak jagħmel fil-qudisa tal-Ħadd. Sejħilkom kollha intu minn hawn minn hemm, sejħilkom u smajtu l-istedina. Issa fl-aħħar tal-qudisa se jibgħatna lili l-ewwel u lilkom. Għalfejn se jibgħatni, għandi x'nagħmel taf jien. Ma nistgħux nibqgħu indifferenti. Ħansemmilkom raġel Malti intellettwali li jiena naqra ħafna u nirrispetta ħafna mejjed għal nista' nsemmih. Oliver Friġġieri. X'raġel, x'irġulija. Dak għandu sentenza għandi miktuba fejn qala. L-ikbar grupp li għandna Malta, l-ikbar grupp li għandna Malta huwa l-grupp ta' l-indifferenti. I don't care. Tajjeb jien, tajjeb kulħadd. Jiena wieħed minnhom, għalija saċerdot ħanejt, jien indifferenti. Jekk Alla lili batni biex nagħmel il-ġejt issa, rajt mhix sam nbiddel id-dinja, imma nbiddu ċ-ċirku ta' madwarna. U għalilna Ġesu xirrid minna 5 ħwejjeġ. X'għandu s-saltna Alla, fejqu l-morda, qajmu l-mejtejn, fejqu l-imġidmejn u kaċċu x-xjater. U naħseb li qed tgħiduli milli inkapaċi nagħmilhom dawn jien. Kapaċi, l-opri tal-ħniena dawn. Xandar is-saltna Alla, m'hemmx għalfejn titla' fuq il-pulptu. Kien Tom diġà x-xandar. Kint missier l-istess. Kint fl-uffiċċju fil-factory. Żerża kelma tajba, dak sekk. Żerża kelma tajba. Għadi kelma ta' kuraġġ il xi ħadd. Possibbli mela. It-tieni, fejqu l-morda, mela jien tabib. Hawnhekk il-fejqan tal-morda jfisser ukoll żur u dur bil-morda. U morda kollanna u k'm'għandniex għadi kollna, nagħti każ tal-morda m'hemmx għalfejn tal-isptar biss anki ta' madwarna, ta' treq tagħna, ta' ħbieb tagħna, ċempillu. Illum l-ikbar problema hija s-solitudini. It-tielet, qajmu l-mejtejn, mela jien nagħmel il-mirakli, jien qajjem il-mejtejn. Imma jekk interessati l xi ħadd tal-qrar, jew erfajtu mid-droga, inti qajjimtu mill-mewdak. Għax dak kien mejjed u jerġa' jqum. Mela jekk hemm xi ħadd li forsi qabad triq ħażina, triq ivvizzjata, qajmu. Ir-raba' fejqu l-lebrużi. Waħda li ma tantx kelma sabiħa l-lebrużi, mela llum hawn il-lebrużi. Hawnhekk hawn ukoll lebrużi fid-dinja. Imma t-tieni, il-lebrużi tal-lum huma l-imwarmejn, l-imġarbejn, minnu minsi fis-soċjetà u għandna ġmierhom. Jekk jiena ngħin il-missjoni, qed nagħmilha din. Jekk inti qed tgħin il-missjoni, qed naqra ħafna il-ħajja missjonarja, Malta missjonarja. Kemm ikun fiha stejjer ta' żgħażagħ Maltin. Kemm ħadd gost xi xahar xahrejn ilu, grupp ta' Maltin marru l-Afrika
u jaraw ġuvni miskin miexi ġo trapp fuq il-kubteħ, jimxi fuq il-kubteħ. U daw il-Maltin tħassru, mawx wheelchairs, ġo l-Afrika, ġo l-Bux, fejn tridu ssib il-wheelchairs. Ġew Malta, għamlu ġabra Alla jbirek. Illum dal-ġuvni ma ħadux, dak għajjimtu mill-mewt, għandu wheelchair, affarijiet żgħar. Issa ħna għandna qalbna tajba ta' il-Maltin nħossu, jiġifieri jekk nagħtu każ u naqraw ftejt kapaċi nagħtu l-għajnuna tagħna. L-aħħar waħda, inkeċċu x-xjaten, ma li jien eżorċista, kif se nkeċċihom ix-xjaten? Ejt kelma ta' ġid, għamel paċi bejn tnejn, jekk hemm marhom u raġel forsi miġġillin, ejt kelma ġid għat-tifred dejjem għaqqad. Mela le, tafu li huma l-ikbar tliet-tixjaten li għandux madwarna? L-ispirtu ħażin taż-żina, l-ispirtu ħażin tal-għejra u l-ispirtu ħażin tal-mibeda. Mela jekk jiena nipprova nagħmel xi ftit anke ftit tal-ġid. Jiena qed nagħmel mill-aħjar, daw il-ħames affarijiet qal Ġesu għadni nagħmelhom jien u int. Nispiċċa. Kont qed naqra l-iskwijiet Amerikani x'qalu lill-American Catholics. Qis li kulħadd jagħti daqqatejt. U spiċċaw hekk. If not me, who? Jekk ma ngħinx jien u ma nagħmilx il-ġid jien, min se jagħmlu? If not me, who? It-tieni. If not now, when? Jekk il-ġid ma nagħmlux illum, meta se nagħmlu? Meta mmut? Mela, il-ftit tajjeb li nista' nagħmel dil-ġimgħa jiswa homework. Il-ftit tajjeb li nista' nagħmel dil-ġimgħa kulħadd kapaċi jagħmlu, nagħmluh. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Nistqarru l-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-ard, dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, ħdin Alla, imnissem il-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. U ħal ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina, bata taħt Ponzju Pilatu, mietu difnuh. U fit-tielet jum qam minn bejluwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjun weġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem f'hom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar magħmudija waħda għal maħfra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-wiet u l-ħajja ta' żmien li ġej Ġesu llum qed jgħid lili u lilek il-ħsad kbir imma l-ħaddiema ftit. Ejjew nagħmlu daw it-talbiet tagħna. Kun mulej ir-raj tal-bnedmin kollha u għamel li l-Knisja tkun sinjal ta' salvazzjoni biex insalvaw lil kulħadd nitolbu. Għamel mulej li aħna nkunu xhieda tiegħek tal-imħabba tagħna u tal-interess tagħna fis-sitwazzjoni tal-bnedmin ta' żmienna nitolbu. Tħallina qatt mulej li nonqsu mill-ħbiberija tagħna miegħek u ma' xulxejn. Ismana? Għatina mulej li nżommu dejjem il-kelma li tajnik fil-magħmudija li nkunu melħ u dawl fid-dinja tal-lum nitolbu. Nżidu talba għall-benefatturi tagħna, għall-mejtin tagħna u għall-paċi fid-dinja. Mulej, għatin il-grazzja
li dil-ġimgħa nagħmel xi ftit xogħol għalik ħalli d-dinja ssir ftit aħjar milli hi bi Kristu Sidna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noflulek frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan il-mowlin bih ikollna sehem fin-natura divina ta' Kristu, kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit jubitek tajtna l-inbit li qegħdin noflulek frott tad-dile u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna qum li wniedmu quddiemek u għamel li jkun jogħġbu dan is-sagrifiċċju li qegħdin noflulek. Naddafni mulej nesu lili, widnu ftiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. O Alla, dawn id-doni tal-ħobs u l-inbit li qed noflulek inti tagħmilhom għalina ikel u sagrament biex bihom inti tgħajjixna u tagħmilna bnedmin ġodda sew fir-ruħ u sew fil-ġisem. Għamel nitolbuk li ruħna u ġisimna ikunu dejjem mejjuna bihom bi Kristu Sidna il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżżuħħar lil mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, tajjeb u taġil ta' salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien mulej Mister Qaddis irroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Kristu ħenna għalina fil-miżerji tagħna. Woġbu jitwieled minn verġni, miet fuq is-salib biex jeħlisna mill-mewt ta' dejjem u rxox tal-ħajja biex jagħtina ħajja bla tmiem. Ejja għalhekk, ninaqdu l-kol flimkien familja waħda u mal-qtajja kollha tal-qaddisin u tal-anġli fis-sema intennu l-innu tal-glorja u ngħidu flimkien Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewit u l-art mlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-ola tas-smewit, mbierek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fl-ola tas-smewit. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qudusija. Qaddis għalhekk nitolbuk daw l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien sejjenata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal ħudu kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara l-ikla ħall-kalċi reġa' radd il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-nubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej nxandru bil-fer. Stennew. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu
li l-Ispiritu Santu lilna l-koll jaqqadna familja waħda f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ħanitolbu għall-Knisja. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerreda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-Iskwijiet u l-Ministri kollha tiegħek. Għal-mejtejn, ftakar ukoll fil-qaddejja tiegħek jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din-dinja. Nagħmlu talba għall-mejtejn tagħna. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxoxtaw għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, speċjalment dawk li mħatt ma jitlob għalihom. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-seħħ tiegħek. Issa ħanitolbu għalina għall-ħtiġijiet tagħna. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza, Om Alla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom, infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Fit-talba tal-missierna l-ewwel tlieta nsejħu lill-Alla, l-erba' l-oħra nuruh il-ħtiġijiet tagħna flimkien. Missierna li inti fis-smawijiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru il-minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna li tant għandna bżonn biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħarrix lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Ejja nwasslu il-paċi ta' Kristu lil xulxejn. Il-paċi magħkom. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Danu il-ħaruf Talla. Danu Ġesu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjina aħna li aħna mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Ma jistoqlix jidħol taħt is-saqfi, snejt kelma waħda u ruħi tkun infejn.
Mulej Ġesu għamel li dil-ġimgħa niftakar x'allimtni llum. Għallimtni li tħassar, għallimtni li jien msejjaħ għal biċċa xogħol, u għallimtni li jiena mibgħud biex nagħmel ftit tal-ġid lil kulħadd. Nitolbu. Is-sagrament imqaddes tiegħek mulej li biħaħna tqarbilna huwa sinjal tal-għaqda tal-fidili fik. Għamel nitolbuk li ju iġibta bil-ħaq il-għaqda fil-Knisja tiegħek bi Kristu Sidna. Nagħmlilkom l-avviżi. Suppost fid-djar matul dan il-weekend qassam il-programm tal-festa ta' Pinu. Imma dawk li ma waslilhomx tistgħu tieħdu il-bulletin fuq hemm il-programm. Fil-qosor ħanejdilkom ftit il-programm imbagħad dak dettaljat tistgħu tarawh fil-bulletin. Għada it-tnejn fis-6:30 ta' filgħaxija sejra jkollna quddiesa ta' Patri Anton Farrugia felu il-25 sena mill-ordinazzjoni saċerdotali tiegħu li kienet saret propju hawnhekk f'dan is-santwarju. Imbagħad it-tlieta jaħbad it-88 anniversarju tal-inkoronazzjoni tal-kwadru tal-Madonna ta' Pinu. Nkufilu għal dawn is-l-aħħar snin dakinhar ikollna pellegrinaġġ sabiħ mis-santwarju u l-parroċċa tal-Mellieħa u għalhekk il-quddiesa ta' filgħaxija titqaddis ukoll mill-Arċipriet tal-Mellieħa. Inħeġġiġkom biex ninaqdu flimkien u nħeġġiġkom min issa stess imbagħad tingħaqdu magħna meta aħna fl-aħħar ħadd ta' Settembru immorru hemmhekk il-Mellieħa biex niċċelebraw magħhom il-festa tas-Santwarju tal-Madonna tal-Mellieħa. L-erba' imbagħad inkomplu bil-programm tal-erbgħat, però fil-għaxija ma jkollniex quddiesa fit-8. Għaliex? Għaliex bejn it-8 u l-10 ta' filgħaxija sejjer ikun hawn mument ta' adorazzjoni sabiħ fuq l-istil li jitmexxa anke mill-komunità ta' Teżen għaż-żgħażagħ tagħna. Ma jfissirx li intom ma tistgħux tattendu, imma partikolarment qegħdin inħeġġu liż-żgħażagħ biex jiġu u jgħaddu imqar 10 minuti. Ħajduqu ftit il-benna u kif kien iħobb jgħidu Mikiel ta' Pinu u oażi ta' paċi. Għalhekk inħeġġiġkom biex tistiednu lil-uliedkom, liż-żgħażagħ tagħkom biex jiġu u jgħaddu ftit ħin hawnhekk ta' adorazzjoni nhar il-erba' bejn it-8 u l-10 ta' bil-lejl. Imbagħad il-ħamis il-jum tal-festa il-quddies filgħodu jkun fis-6 ta' filgħodu, fis-7:30 u fil-11 għaliex imbagħad il-pontifikal flimkien bit-talba tas-supplika ikun fid-9 ta' filgħodu. Fil-għaxija mbagħad ikollna quddiesa oħra fis-6 u pontifikal ieħor mill-Isqof George Frendo fis-7:30 ta' filgħaxija. Qegħdin nħeġġukom ukoll biex għada minnu f'saħħtu il-koll tisemmuhom l-aħbarijiet kemm inċidenti qegħdin iseħħu f'pajjiżna. U għalhekk il-bank tad-demm dejjem għandu bżonn aktar demm. U għalhekk inħeġġukom biex min hu f'saħħtu u min jista' għada il-ħadd imur jagħti d-demm fil-berġa tax-Xewkija bejn it-8 ta' filgħodu u s-sija ta' wara nofsinhar. Tinsewx sintendi tieħdu magħkom il-karta tal-identità. Il-ġimgħa imbagħad 23 ta' Ġunju Monsignor Isqof fil-katedral tagħna fis-6:30 sejjer jordna żewġ żgħażagħ, żewġ seminaristi, Matthew Borch mill-parroċċja tax-Xara u Franklin Mikallef mill-parroċċja ta' Kerċem bħala djakni biex jaqdu lill-Knisja. U għalhekk inħeġġukom biex millum stess inżommuhom fit-talb tagħna. Il-mulej magħkom.
Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Ismaħ Alania sitna Mari. Tasima Tapinu Medihana Tismana Il-lejl it-tajjeb il-kulħadd.